Il-Partit Nazzjonalista tikompli jmexxi kampanja kontra Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej, kampanja li qed issir bil-barka tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, iżda waqt li kienet jindirizza lil partitarji nazzjonalisti fil-Gażin Nazzjonalista tal-Marsa, der evidenti li Delija huwa skomdu b'din it-tattika. U jiena l-ewwel wieħed ma nuħux pjaċir nitkellem kontra pajjiżi, ma nuħux pjaċir immur barra quddiem ġurnalisti u maqdar pajjiżi. Ma rridu nifhmu x'qed jgħid dan il-kumitat, rridu nifhmu x'inhi dis-saltna ta' dritt. Dikjarazzjoni li permezz tagħha Adrian Delija konferma li m'għandux il-kontroll tal-Partit Nazzjonalista f'idejh. Fil-fatt fi stqarrija, il-Partit Laburista nnota kif Delija huwa ostaġġ tal-fazzjoni tal-establishment. Il-Partit Laburista qal li Delija jaf li l-istess tattiċi li juża ta' qablu saħansitra se jagħtuh riżultati qar minn ta' qablu, imma m'għandux is-saħħa morali u l-awtorità bħala kap biex ibiddel ir-rotta. Dan joħroġ ċar mill-azzjoni li għamlu l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista meta ddefendew l-Ungerija fuq is-saltna ta' dritt imma jaħdmu kontra Malta, pajjiżhom stess. Adrian Delija jiddefendi wkoll lil Francis Zammid-Dimek li semma fil-Panama Papers bħala intermedjarju, anke jekk bl-istess scale tiegħu postu mhux tenibbli, saħaq il-Partit Laburista. Intant quddiem Adrian Delija kien hemm id-deputati li lesti sfiduċjawh u dawn daru skomdi għall-aħħar jisimgħu id-diskors tiegħu. Fost dawn id-deputati kien hemm id-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo li nfexx jattakka u jeddet lill-Prim Ministru. Għax xejn ma jibqa' fidlam sur Prim Ministru u ħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd. U allura qgħid li darba xi darba għad tasal tiegħek ukoll. Intant Adrian Delija tenna li ħadd mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista mhu se jkun fuq il-Kumitat tal-Iskart u jaħdem mal-Gvern. Iżda l-firda u l-ġlied intern hemm fil-Partit Nazzjonalista waslet biex Adrian Delija jitkarrab quddiem il-partitarji nazzjonalisti u jitlobhom biex jingħaqdu flimkien. Nixtieq il-kooperazzjoni tagħkom ilkoll, żommu ħaġa waħda f'biss f'kull istituzzjoni, f'kull organizzazzjoni, f'kull partit, waqt li nkunu għaddejjin mit-tibdiliet ikun hemm ħafna ilħna u ħafna min jgħidek u min jgħidek. Ibqgħu flimkien, nibqgħu magħqudin, taflu il-bar partit